Fl-aħħar sigħat mietet persuna waqt li kienet pożittiva għall-COVID-19 biex it-total ta' mwiet f'pajjiżna sattela għal 714. Dan fil-wat li fl-axar fil 24 sijan stabu 110 kazi ġodda fil-wat li fiqo 47 persuna bġi total ta' kazi attivi u dak ta' 2234. Il-total ta' pazjenti rikoverati fil-isptar mater li juma pozitivi għal-virus mux maruf kif il-Ministeru tas s ma madux joħroċi ċifri relatati mal pandemija f -pajizna.